Dħul importanti għal-klabs il-kbar jiġu mill-parteċipazzjoni fil-kompetizzjoni Ewropej u mir-rebħ tal-kampjonat BOV u l-Matko UBET FA Trophy. Min jerbaħ il-kampjonat awtomatikament huwa garantit is-somma ta' 9,500 euro motija mill-sponsor tal-kampjonat, Bank of Valletta. Fl-istess waqt huwa garantit parteċipazzjoni fil-fażi preliminari tal-UEFA Champions League. Dan iġib miegħu bonus ta' xejn lanqas minn 200,000 euro. F'każ li jgħaddi għal round ieħor, il-klabb jieħu wkoll l-ammont ta' 130,000 euro. Il-klabb li jerbaħ il-Matko UBET FA Trophy jieħu somma ta' 10,000 euro, waqt li t-tim finalist jieħu 2,500 euro. Il-klabbs li jikkwalifikaw biex jilagħbu fil-UEFA Europa League huma garantiti li jieħdu is-somma ta' 90,000 euro. F'każ li jikkwalifikaw għal round ieħor, bħalma għamlu Valletta kmin dan l-istaġun, allura jieħdu 90,000 euro oħra.